Il-ġurnal kulħadd żvela kif Simon Busuttil jippjana l-istrateġija ta' kif jista' jidher iktar b'saħħtu u kredibbli f'kafetteriji differenti u uffiċini diversi id-diskussjoni dwar x'jista' jiġri ma qatitx xejn. Dan f'mument fejn il-pressjoni fuq il-kap nazzjonalista hija waħda bla preċedent. Il-kulħadd irrapporta li kkonfermaw dan sorsi mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista. Fost dawk li ddiskutew dan fid-dettall kien hemm Manuel Delija u nies oħra li kienu jaħdmu fil-Ministeru Tostingat fosthom Jess Saliba li llum irida ta' opinjonist indipendenti. Ma jistax jonqos li żiemel favorit tagħhom huwa id-deputat Claudio Grek li magħhom ħadem fis-Segretarjat Tostingat, bi Grek ikun l-iktar bniedem fdat mill-eks Ministru Nazzjonalista l ħafna snin, tant li kien hu li fl-eqqel tal-iskandlu taż-żejt mar jitkellem mal-Aħwa Farrugia, ħud dak li ħal proklama biex jipprova jpaċi s-sitwazzjoni għal Ostingat. Fin-naxxar Delija u Saliba ddiskutew x'inhuma ċ-ċansijiet ta' Claudio Grek u jekk dawn hux se jfeġġu qabel jew wara l-elezzjoni ġenerali. Raw ukoll x'inhuma x-xenarji kollha, kemm jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali u kemm jekk jitlef. Ma naqsitx lanqas l-analiżi tagħhom tas-sitwazzjoni preżenti li ma tantx kienet varja minn dak miktub riċentement. Kitbiet lil kulħadd analizzat f'artiklu bit-titlu dak li nkiteb ma jħassru ħadd. Iżda mhux dawn biss tkellmu. David Casa tkellem dwar kemm jappoġġja l-kap u qabeż għalih ma' deputati li esprimew diżappunt. Busuttil jista' jserraħ ukoll fuq Richard Kakija Caruana, l-eks Ministru Luis Galea u s-Sindku tas-Siġġiewi Carol Aquilina. Però jirriżulta li l-membru tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola hija fost dawk l-iktar xettiċi mill-kap. Bħal Metsola hemm l-eks Segretarju Ġenerali Chris Said li xejn mhu kuntent bis-sitwazzjoni u mdejjaq ukoll hemm l-eks Ministru George Pulicino. B'xi mod dawk qrib Pulicino għandhom għal Rain Kallus li saħansitra qed jiddiskrivuh bħala negattiv wisq u li qed jagħmel ħsara ma' diversi setturi tas-soċjetà. Fl-istess ħin deputati qed jitkellmu flimkien dwar kif il-partit qiegħed mingħajr proposti u jistaqsu x'se jgħidu lin-nies li se jagħmlu jekk ikunu fil-gvern. Jintqal li b'differenza huma ma jistgħux jitkellmu fil-miftuħ bħal kif għamel Ivan Bartolo għax hemm is-siġġu tagħhom fin-nofs. Iżda kuntenti mhumiex, tant li kien hemm min semma l-ħsieb ta' petizzjoni interna bit-tama li jinbidlu l-affarijiet. Isegwi dan kollu breqqa hemm Beppe Fenekadami li kontroll fil-partit għandu kemm irid u dwar iċ-ċansijiet tiegħu jitkellem biss fost l-iktar qrib tiegħu. Il-kulħadd tirrapporta kif bil-kritika lejn Busuttil mhux mistennija tnaqqas dan it-tip ta' laqat li mhuma xejn għarxieda ta' partit fi kriżi mistennija jiżdiedu. U fiċ-ċirkostanzi dejjem ifeġġu dawk li minn quddiem jew wara l-kwinti dejjem iddettaw l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista.